nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom. Il-ġwana flimkien ma' kontattat biex ngħidu grazzi lil Alla ta' dawn it-13 sena illi għawdali il-Ministeru tarani ta' din il-Knisja. U tiegħu flimkien nafu n-naqasid tagħna u nitolbu l-Mulej ikollhom jingħalmu. Nistaqalla u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej Kristu Mulej nitolbu. U Alla inti jogħġbok li San Publio jilqa' lill-Apostlu Sirna Pawlu u jżommu għamlu bil-qalb, għamlu li bil-merdej bil-tal tal-istess Publio ngħixu bil-art magħquda miegħek bil-fidi u l-imħabba biex niksbu lejna ta' dejjem fis-sema ta' nitolbu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jiġu salvat flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarri mill-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta ħrisna mill-arba, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruħhom magħna beħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u għabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu ġabar qatta tkun nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-tkuk kien hemm lifa li malla ħasset isħana ħarġet u qabdet ma' Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' ilu bdew jgħidu wieħed il-ieħor il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġurnal u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jaraħ jintefaħ jew jaqa' u jmut daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiju. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiju inserta mixħud marit bid-deni u d-diżenterija. Pawlu daħal ħdieħ, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. Tawna wkoll minn kull xorta ta' ġid u meta ġejna biex nitilqu għabbew fuq il-ġifen kull ma kellna u kollna neħtieġu. Il-kelma tal-Mulej. Int Mulej is-sem tal-wirt tiegħek. Ħares il-Mulej għax għandek miskien qed lill-Mulej insidi ma għandi ebda għena ħliefek. Mulej inti s-sem ta' wirti u ta' xortija, inti islom fidejk xortija ngħidu. Mulej is-sem ta' wirtijiet. Imbirek il-Mulej li tan il-fema, imqar bil-lejl, qalbi tallimni, dejjem qudiemi żammejt il-Mulej, għax beħ fl-emin ma nitħarrek qatt ngħidu. Mulej is-sem ta' wirtijiet.
xi drabi wieħed jista' jieħu l-impressjoni li l-istorja isa żjien il-maħrob li ma nafux fejn se jaħbad u jitfarrak. Imma il-viżjoni nisranija tal-istorja mhux hekk. Fid-dawl tal-kelma li smajna hemm appuntament, hemm din il-laqgħa definittiva ma' Kristu. L-istorja mixja għal din il-laqgħa. U aħna nagħmlu parti minnha. Fil-Vanġelu laqtetni dik il-frażi fejn jgħid li għad jiġbor il-ġnus kollha. San Mattew meta juża l-kelma ġnus, juża kelma bil-Grek partikolari. Etne. Ġifieri il-ġnus pagani. Mela birtiegħi dan il-passaġġ qed jirrakkontalna biċċa mid-destinazzjoni tal-istorja. Ġifieri hemm il-poplu ta' Iżrael li wkoll miexi għal dak il-kontinent. Imma Mattew innifsi jgħidilna li il-ġudizzju diġà sar. Għaliex is-salma ta' Alla tittejdilkom u tingħata lill-poplu ieħor, ġens ieħor li jagħmel iktar frott minna. Hemm il-komunità Kristjana u aħna nagħmlu parti minnha. U biex jiena nifhmu l-fejn aħna mexjin. San Mattew juża propju ftit qabel dan il-passaġġ tliet paraboli. Il-parabola tal-Qaddej fidej li jaftaru l-arma biru sida. Il-parabola tal-Entej. Il-parabola ta' l-10 xerqiet. Mela hawnhekk xejn ngħid issa qed jarġa' jirripeti, mhux qed jirripeti. Hawnhekk Mattew qed jindirizza kategorija. Il-Gwin, il-Pagani, dawk li jgħixu mingħajr Kristu. U hija kategorija li lilna tinteressana. Min huma allura dawn il-ġnus li ħajjiġborhom il-Murid. Huma dawk li huma tajbin, huma
misjuqejn mill-grazzja ta' skenni għandna misjuqejn għandna l-Biblja biex jagħmlu tajjeb mingħajr ma jiltaqgħu ma' Kristu mingħajr ma għamlu il-kredu Kristjan u mingħajr ma rċevew il-Magħmudija. Jiena nżejt li rċevew il-Magħmudija bil-Magħmudija tagħhom inseba. Min huma dawn insara għal-Magħmudija? Huma dawk li ma l-ebda professjoni tal-fidej bħalma għamna u nagħmlu. Imma qed jgħixu bil-fidej, bil-karità, bit-talba fil-Kristu mingħajr ma huma jafu. Huma dawn it-tagħlim Kristu wasal għandhom qabel ma huma waslu fil-komunità ekklesjali. U huma dawk li ma jmurux il-Knisja, ma jmurux il-Quddies, ma jmurux għas-sakramenti, ma jagħmluhiex mal-kelma imma f'dan huma għandhom fihom il-grazzja santifikanti. Il-grazzja ta' Kristu. U allura huma tajbin u qed jagħmlu it-tajjeb. Min huma dawn? Huma dak li meta qegħdin jgħixu ta' bnedmin u allura jirrispettaw id-dinjità tal-bniedem huma diġà qed jgħidu għamli mulej. Mingħajr ma jgħiduha imma l-Kristu qed jgħidu għamli aħna. Inti jgħidha mhux dak li qed jgħidha l-teologu Ramel u teologu ieħor ta' xejn ikompli jibna fuq dan din l-esperjenza anonima ta' qalba għandha forma reliġjuża u tista' tkun esperjenza fir-reliġjon oħra. U jista' jkun ukoll esperjenza li bniedem jagħmel fid-dinja profana m'għandu l-ebda sinjal reliġjużi. Dan li huwa tagħlim tal-Padres Sant'Ambrogio meta jitkellem dwar il-katekumeni illi mubta qabel ma jirċievu l-Magħmudija jiġi dawn ukoll istataw. U il-Kunċilju meta issa fil-konferenza santa ġimgħa ilu xejn 25 7 sena ilu il-Papa Ġwan 26 ħabbar il-Kunċilju 7 sena ilu. Il-Kunċilju il-Knisja fid-dinja tal-lum Gaudium et Spes jgħid b'mod li jafu Alla waħdu, b'mod li jafu Alla waħdu, allura jissupera il-mod kif nafu. L-Ispirtu tagħna jaħdem fil-bnedmin biex ilaqqahom mal-misteru pasquali ta' Kristu, mal-misteru ta' Kristu. Anke barra biex ngħidlek
kellna m'għandniex nisseparaw. Għandna tendenza li nisseparaw il-maġ mill-bidjen. Dak inħalluh fidejn Alla, inħalluh fidejn Alla. U ma nkunux aħna li b'xi mod neqdew lil dak u l-ieħor. La fattwalment u lanqas mentalment, għax id-drabi forsi ma naslux ħalli nisseparaw lil xi ħadd minn magħna imma ġew qalbna nkunu qed għaddnieh. Għax jista' jkun li jekk waħda minn dan il-kategorija minn dawn il-ġnus li qed jitkellem minnu Sama Dawlu. Qed ngħidlek ukoll biex nagħmlu l-qalb. Għaliex huwa fatt illi madwarna din kategorija qiegħda tidher dejjem iktar ta' dawk li m'għadhomx fil-Knisja istituzzjoni, m'għadhomx ma jħossuhomx b'oppostu fl-ambjenti ekklesjali. Forsi tikunu familja tagħna stess, kemm nafu ġenituri li huma obbligati għal liedu pereżempju. Għaliex ma jkunux il-quddies. Għandix ma jibdux jisemmu iktar fil-Knisja. Allora dawn neqdew isma minnu jew għalmek Alla għadha jisu minnu le biddiet fid-dawl tal-kelma tal-Nur. Għax jekk dawk iħobbu, jekk dawk li minnu eri libsuh, li minnu bil-ġuq jitemewh, li minnu il-ħabs iżulmuh. Jista' jkun li Kristu qiegħed għandhom qabel ma nippruvaw inwassluhom aħna. Il-Kunċilju Gawdiem et Spes għandu passaġġ sabiħ ħafna fuq dak li jibdu li huma ateisti. Jista' jkun hemm xi ħadd iktar f'kategorija bil-bogħod minna l-ateisti. Li dawk li ma nemmux li huma. Jekk il-bniedem li jekk ma jemmilx f'Alla u mhux qed jagħmlu b'disprezz imma qed jimxi skont id-dettati dak li titlu il-kuxjenza tiegħu dak jista' jkun fil-kategorija. Jista' jkun nisrani għandhom. Qed ngħid biex dan iġibilna viżjoni ftit iktar wiesa fil-bidla tagħna, fil-pastorali tagħna, fl-attenzjoni, fil-kura pastorali tagħna. Biex aħna ikunna dil-għajn miftuħa, ħalli mhux biss ma nisseparawx imma kemm napprezzaw din il-preżenza tal-Ispirtu anke dawk illi espliċitament jgħidu li mhumiex fil-merda. Dan mingħajr ma innaqsu bil-ħeġġa pastorali biex anki li dawn ngħinuhom jistgħu
Din il-mixja tal-istorja. Illi kif qed fil-bidu għandna appuntament ċar definitiv il-laqa aħħarija ma' Ġesu Kristu. Ikun fl-aħħar Ġesu Kristu. Kollox għad tiġi instaurat fil-Kristu. Imma forsi mhux ikun nafu li għandna biex jgħin. Ħallina nirrisqu it-talent tagħna fiduċjużi li inti tisma'. Nitolbuk mulej għal-isqof tagħna Marju li qed ifakkar it-13 l-anniversarju l-konsagrazzjoni tiegħu bħala raj tagħna. Kompli mleħ bil-ħeġġa spiritwali biex jaraf imexxina fid-dawl tal-Vanġelu tiegħek. Nitolbuk. Nitolbuk mulej għall-Knisja tagħna li qiegħda f'Għawdex biex taraf is-sinjal ta' żminijiet u tkun sinjal ta' tama u kuraġġ għall-bnedmin f'pajjiżna. Nitolbok mulej għas-seminarju tal-ġewxesi tagħna biex ikun mislan iktar rispa ta' vokazzjonijiet nitolbok. Għall-persuni konsagrati tagħna biex bil-voti tal-faqar u bidjenza karità u kastità inkomplu jagħtu xhieda tal-kwalità tal-Vanġelu tiegħek. Għas-saċerdoti tagħna biex jarfu jisimgħu kuljum is-sejħa l-Qudusija u jikbru fija bis-smieħ tal-kelma tiegħek nitolbok. Għall-isfijiet u saċerdoti mejtin li ħadmu fid-djoċesi tagħna biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbok.
Il-għawli sakrifiċju ta' twaqqija u tifqejt li se nofru bil-popol tiegħek fit-tifkira ta' San Publiju biex neqelgħu il-maħfra tal-bunietna u narfu lejjem ir-rodulek ħaj. Bil-Kristus. Amen. Bil-Mulejma. Nerfew l-lum tal-fuq. Niżu ħaj bil-Mulejja tal-ħaj. Sewa xira ta' sew mrejk mis-seta' dejs għal dejjem tista' kollox tajbu ta' ġejn tas-salvazzjoni tagħna dejjem kull imkien ir-rodulek ħaj bil-Kristus jilna. Għaliex biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Publiju inti qawwija bil-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu isħa ħamilek bit-tagħlim li wasalna u tilqa' li għamillek għall-ħarsin tagħna. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-anżel kollha nirrodulek inkantawlek ilmi ta' tifqejn u flimkien ejjuna jgħidha. Kien se jingħata ġin rajt għadi ħal-ħos, rat il-ħajn, qasam, għadi biex tiegħu l-Qur'an. Kudu u kudu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li daħal kalċeri reġa' fil-ħajr tara li xi tiegħu l-Qur'an. Kudu xogħol ukoll għax dan huwa kalċeri tal-elmi għall-qatt il-ġdejt li għaddejjin. Il-għem li jxerret għalikom għall-medmin kollha għall-maħfra tad-dnubiri għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidejn. Għadek aħna nagħmlu dan tifkira tal-mew il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofru lek minn il-ħolz tal-ħajja il-kalċej tas-salvazzjoni. Rodlek ħajja għamlu diemek biex nagħtuh. Miċċa kulħana nitolbu l-Ispirtu Sant jaqgħadna ġisewwien lilna il-ġisem bid-dem ta' Kristus. Dakar brejt il-Knisja tiegħek mxerta mad-dinja kollha u iltaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar ukoll ħudna li raqs il-tama tal-qawmien, dakar il-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Kenna lilna l-kol kollu, għandi lilna wkoll il-bir
kull ġibu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu bit-talba li għallimna dejjem. Thank you.
San Publio biex naqġiet l-ismi bis-sagrament tal-ibn